Tlesta x-xogħol ta' restawr li sar fuq il-Kappella ta' Sant'Antnin ta' Padova u Santa Katerina f'Birkirkara. Ix-xogħlijiet saru mill-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr bis-saħħa tal-iskema ta' restawr għall-kunsilli lokali. Il-Knisja Bistil Barokk inbniet fl-1828, però dokumenti storiċi jiġdu li fl-1575 kien hemm oħra eqdem li baqgħet tintuża sa mill-inqas l-1659. Minħabba l-pożizzjoni tagħha x-xogħlijiet saru fatt ta' fażijiet, bl-ewwel fażi tiffoka fuq ir-restawr tal-kampnar bit-tneħħija ta' tikħil u tiswijiet bis-siment. Ix-xogħol kompla bit-tindif tal-faċċata u bit-tneħħija tat-zoklatura tas-siment u l-konkos li jagħmel ħafna ħsara. Il-perit Defni Fenek qalet li issa il-ġebla diġà qed turi sinjali li qed tirkupra. Dal-konkos tneħħa bil-mod blidejn ftit mad-dawra kollha tal-kappella biex hekk il-ġebla reġgħet setgħet tibda tieħu nnifs. Fil-fatt anke l-irħam u ż-żeba minn ġewwa diġà qed jidhru li qed ħanejtek ifiequ mill-problema li kellhom. Li għamilna mbagħad fuq il-faċċata u li applikajna kif qed taraw materjal apposta li jgħin biex il-ġebla xorta tieħu nnifs filwaqt li tipproteġiha biex hi ma tibqax tittiekel minħabba l-umdità. Komplit tispjega li dan ir-restawr qed jixpruna pjani biex il-kappella tiġi rrestawrata minn ġewwa. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li dan il-proġett se jkun ta' fejda għall-komunità Karkariża. Ir-restawr huwa tal-aqwa livell, l-iktar mod professjonali m'għandix dubju li l-Karkariżi, speċjalment dawk li għodu din iż-żona japprezzaw ix-xogħol importanti li qed nagħmlu biex immexxu l qudiem il-wirt storiku ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.